Merbħa għal din iċ-ċelebrazzjoni fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Il-laqgħa tagħna ma' Ġesu illum jallimna li il-fidi twassalna biex naħfru u nitolbu maħfra lil min offendejna jew min joffendina. U dan neħduh għax id-disċipli talbu lil Ġesu għenna u kattar fina il-fidi. Biex niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa nitolbu maħfra. Daw ta' kull min jemmen fik mulej ħnina. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħnina. Ferħ ta' min ħobbok mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Il-Udisa din nofruwa għal Ġorġa u Kolinu Zammit. Nitolbu. U Alla ħanini tista' kollox. Fit-tjiba tiegħek bijet minn kull awċ biex inkunu ħilsa fir-ruħ u l-ġisem u naqduk bla xkiel ta' xejn. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Spiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-erf. Ħobbu l-ġustizzja, intom li tmexxu l-art. Aħsbu fuq il-mulej, kif inu sewwa, u fitxuh qalb safja. Għaxu jinstab minn dawk li ma jġarbuħx, jinaraf minn dawk li ma jaqtawx qalbhom minnu. Il-ħsibijiet ħżiena ibedu l-bniedem minn Alla u s-seta tiegħu. Jekk tiġi mġarba, tikxef il-bluwa ta' min iġarraba. F'min jagħmel il-ħażin ma jidħolx l-erf. Lanqas jammar f'ġisem marbut mad-dnub. Għax l-Ispirtu Qaddis li jirawwem fil-virtu jaħrab minn quddiem il-qerq u jwarrab minn fejn hemm ħsibijiet bla sens. U meta ssir il-ġustizzja iċċanfar lil min jagħmilha. L-erf u spiritu li jagħmel il-ġid. Imma ma jaħfirix lil min iżeblaħ bi kliem fommu għax Alla u xut ta' dak li hu fih innifsu u jaraf sewwa ħsibijiet ta' qalbu u jisma' il-kliem ta' fommu. Għax l-ispirtu tal-mulej jimla d-dinja kollha u li jħaddan kollox jaf x'jgħidu il-bnedmin. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Mulej, mexxini fit-triq ta' dejjem. Mulej, mexxini fit-triq ta' dejjem. Mulej, intarbilni u tarafni. Intaf meta noqgħod u meta nqum. Intaraf mill-bot ħsibijieti. Intaraf il-mixi u l-waqfin tiegħi. Ċirqati kollha inti tafhom sewwa. Mulej, mexxini fit-triq ta' dejjem. Inkun għadni aqqas lis-sint il-kelma meta int mulej tkun ġa tafa kollha. Dawra mejt inti tħaddanni u tqedli idek fuqi. L-erf tiegħek tal-ħaġeb ma nwassalx għalih, oli wisq u ma nlaħħaqx miegħu. Mulej, mexxini fit-triq ta' dejjem. Fejn immur il-bogħod mill-Ispirtu tiegħek? Jew fejn nista' naħrab minn quddiem wiċċek? Jekk nitla' fis-smewiet hemm int. Jekk nimtet fih l-art int hemm ukoll. Mulej, mexxini fit-triq ta' dejjem. Jekk nilbes il-ġwienaħ tas-sebħ
u mmur nammar fit-truf il-baħar hemm ukoll tilħaqni jdejk u taqbadni l-leminija tiegħek. Mulej, mexxini fit-triq ta' dejjem. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. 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 Intom għandkom tiddu fid-dinja bħal kwiekeb u żommu sħiħ il-kelma tal-ħajja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal id-dixxipli tiegħu min ma jistax ikun li ma jingħatawx skandli, imma ħażin għalih min ikun ħati tagħhom. Ikun aktar jaqbillu jekk jorbtu u ġebla tal-tħin u jitfgħuh il-baħar milli jagħti skandlu lil wieħed minn dawn iċkejknin. Għodu attenti. Jekk huk jaqa' f'xi dnub, widbu u jekk jindem aħfillu u jekk jonqos 7 darbiet f'ġurnata u jdullejk 7 darbiet u jgħidlek jisobija, int aħfirlu. L-apostli qalu lill-mulej, kattar fina l-fidi, weġibhom il-mulej. Kieku kelkom fidi mqar daq żerrija tal-mustarda, kontu tgħidu lil din is-siġra tat-tut, inqala u mur tħawwer fil-baħar, u hi kienet tisma' minnkom. Il-kelma tal-mulej. Il-liturġija tal-kelma li smajna llum hija mimlija tal-in. U jien nixtieq nuqaf fuq ftit ħsibijiet għaliex hija ħaġa ġusta illi meta niċċelebraw il-qudiesa nieħdu messaġġ mill-kelma ta' Alla li hija dejjem rikka b'tagħlim immens u għażaġit għalina. U xejdilna. L-ewwel nett dak li qalu l-apostli. Mulej kattar fina il-fidi. Il-fidi li kellna jekk ma nieħdux ħsieba tmut. U għalhekk l-apostli qalu għax għaltavolja kellhom l-esperjenza ma' Ġesu għal 3 snin sħaħ, xorta il-fidi tagħhom kienet żgħira u xi kultant kienet titwarrab. Biex hekk iġrilna lilna wkoll xi kultant ikunu fervuri għax naraw il-miravilja li Alla jagħmel magħna. U mbagħad xi drabi oħra il-fidi donna tinħaba jew tispiċċa. Għalhekk rridu nżommu ħajja il-fidi. U kif inżommuha? Fl-ewwel qari għalilna fittxu lil Alla b'qalb safja. U l-bieraħ smajna illi min ifittx l-erf isibu. Għax Alla huwa faċli issibu, imma trid tik tagħmel parti tiegħek biex issibu. U għaliex illum jgħidilna fittxu b'qalb safja. Għax hawnhekk ifakkarna f'waħda mill-bejatitudini li jgħidilna hekk. Ħejjin dawk ta' qalbhom safja għax jaraw lil Alla. Min għandu qalbu safja jara lil Alla kull ħin u kull mument u jagħmel ħiltu biex jagħmel ir-rieda tiegħu. Għaliex il-qalb safja tfisser li aħna nagħtu kollox b'sinċerità, b'innoċenza, b'imħabba lil Alla u min ifittxu dan isibu. U mbagħad tgħidilna wkoll fl-ewwel qari illi l-ħsibijiet ħżiena iwarbu jew ibgħidu il-bniedem minn Alla. U hawnhekk nixtaq ngħid, ħafna drabi naħsbu li kull ħsieb huwa ħażin. Le. Il-ħsibijiet mhumiex ħżiena huma x'inhuma. Imma
l-użi tal-ħsibijiet iva jista' ikun ħażin. Imma fl-istess ħin il-ħsibijiet jistgħu jkunu tajbin meta aħna indawruhom biex juruna lil Alla. Ħsibijiet jgħaddu minn moħħna, imma mhux bil-fors nifqu fuqhom bħal meta ngħaddu minn qedem in-nar, xejn tgħaddi minn quddiem u tħissu. Jekk tibqa' sejjer ma tħiss xejn, jekk tuqef tista' tinħaraq. Allura Ġesu rid jgħidilna illi l-użu ħażin ta' ħsibijiet ibedu lill-bniedem minn Alla meta aħna bil-ħsibijiet tagħna inwarbu lil Alla u nuħdu l-post ta' Alla aħna stess. U għalhekk eżiż wieb, il-fidi tagħna twassalna biex naraw lil Alla dejjem. U jisemmilna argument ieħor importanti meta ħuk joffendik u jitolbok ħnina aħfirlu għal 7 darbiet, jiġifieri dejjem. U aħna irid ikollna l-ewwel nett il-kuraġġ li nitolbu maħfra tan-nuqqasijiet li nagħmlu. U fl-istess ħin ikollna wkoll l-umiltà li naħfru l-offiżi li nirċievu. Għaliex fir-relazzjonijiet tagħna faċli iweġġgħu il-xulxin, imma kemm hija sabiħa illi wara li weġġgħu lil-xulxin nitolbu maħfra, ngħidu sorry, ngħidu jiddispjaċini u l-bqija. Għalhekk il-fidi tallimna dawn l-affarijiet sbieħ li nisimgħu mill-kelma tagħna. Jalla din il-ġurnata li bdejna f'isem il-mulej din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija twassalna biex nagħmlu opri tajba u ta' maħfra matul din il-ġurnata. Aħna u nimxu triq lejn is-sema pajjiżna kif tabna fis-Salm responsiljali, nitolbu l-mulej jagħtina l-għajnuna biex ma nejjewx u ma naqtawx qalbna minnu u għalhekk ngħidu kattar mulej il-fidi tagħna fik, kattar mulej il-fidi tagħna fik. Meta s-saċerdoti u jagħtu eżempju tajjeb u l-insar jġibu ruħhom bħal min ma jemmix nitolbu kattar mulej il-fidi tagħna fik. Meta d-dinja tiddubita il-preżenza tiegħek li mħabba u l-provvidenza tiegħek nitolbu kattar mulej il-fidi tagħna fik. Meta niltaqgħu ma' nies li qegħdin ibatu li ġew ittraduti li ħadd ma jifhimhom nitolbu kattar fina l-fidi tagħna fik. Meta nitilfu kull tama, inħossuna bla ħila u nħobbu għajna fit-talb tagħna nitolbu. Nitolbu għal-morda, speċjalment dawk li huma waħedhom, dawk li jagħtaw qalbhom quddiem it-tbatija biex isibu min itihom faraġ f'isem il-mulej nitolbu kattar mulej. Nitolbuk mulej għatina x-xita meħtieġa għal bżonnijiet tagħna biex fih naraw ukoll tama qawwija li Alla jista' kollox nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Preghiamo perché possiamo avere il coraggio di perdonare l'offesa ricevuta e l'umiltà di perdonare, di chiedere perdono all'offesa fatta. Nitolbu. Kattar fiskiet ir-resqu it-tal personali tagħna. O Alla, id-djufija tagħna l-bnedmin titlob fuqna l-ħarsien tiegħek, kun magħna l-għajnuna tiegħek u smana bi Kristu Sidna.
Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu, għax fit-tjubitek tajdna dan il-ħobs li għedin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni sralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit li jieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu, għax fit-tjubitek tajdna dal-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jisralina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missieħ li sta kollox. Ħares misliem mulej lejn is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek biex naħillu fit-tiba qaddisa il-frott tal-passjoni ta' ibnek li qegħdin inġeddu f'dan is-sagrament tal-Ewkaristija bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżukħal lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħaj. Għax int fit-tieba tiegħek ħlaqt il-bniedem u wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkondannajtu, fil-ħina tiegħek fdejtu bi Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, ijemuk il-qaddisin, flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna bil-waqt li ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċit, ismawietu l-art imlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawek, imbirek minn ġej fil-mulej, osanna fil-għoli ta' smawek. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull Musija. Qaddes għalhekk li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla għal-kalċi reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mettijek għalek aħna unamlu dam tifkira tal-mewt u l-awment ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rodurek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naħduk. Mitċokon ta' nitolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisewijiet li jina nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taf li mħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu qaddis kollu tiegħek. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Ġorġa u Kelinu Zammit li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn did-dinja. Ftakar fħutna dawk li raqdu bit-tama tal-qawmien, daħħal mulej il-mejtin kollha fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazzom Malla Marija, San Ġużepp,
l-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom jinfaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla mis-Sier li tista' kollox, flimkien mal Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jekk verament nemmnu falla narfu bħala Missier u jekk bl-imħabba tagħna għalina huwa Missier, il-proxmu tagħna huma ħutna. Ejjew bil-fidi tagħna naslu biex naħfru u nħobbu lil xulxin. U lek nitolbu ngħidu missierna li inti fis-smawet jitqaddes ismek, tiġi salnatek ikun li trid kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fid-ġrib iżda ħriżna mid-deni. Eħrisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi ta' Knisja tiegħek. Għati jaslem u laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarblu biju ikunu jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf talla li tneħħi d-nubitna. Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla li jneħħi d-nubet tad-dinja. Ħejjin aħna l-mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem. If you are
nkomplu nfaħru l-mulej billi niftakru f'ħutna l-mejtin. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistriju fil-paċi, nitolbu. Ir-rodurek ħajl mulej għat qarbina mqazza li bija saħħaħtna din l-odwa. Bħalma imlejt din il-qawwa tas-sema, ekku kol fit-tjieba tiegħek għatina l-Ispirtu Għaddis tiegħek biex tibqa' fina sal-aħħar il-grazzja tal-ħajja sinċera b'Kristu Sidna. Qabel il-barka ngħidu Ave Marija lil Madonna ta' Pinu biex nafdawla din il-ġurnata din il-ġimgħa, speċjalment dawk li jtolbuna nitolbu għalihom biex aħna nkunu bħala għaddejja tal-mulej. Ngħidu flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, immirkejnti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tobalina metinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.